Nirringrazzjak tal-fiduċja li tajtni fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Issa qed nitolbok it-tieni din l-istess fiduċja fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Nemmen li f'livell Ewropew irrappreżentajtek bl-aħjar mod li stajt u issa rrid inkompli nkun il-leħen tiegħek fil-leġislatura li jmiss, gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Messaġġ u appell ċar mill-Viċi Kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Iswed fuq l-abjad fuq Net Television. Jekk inti li fdajtni għal 8 snin u nofs u jinħriġtek ta' nies fil-Parlament Ewropew, issa jien qed nitlolbok tagħmilli pjaċir tafdani f'din l-elezzjoni ġenerali. Mhux għalija u lanqas għall-partit tiegħi għalkemm dik importanti, imma l-pajjiż. Simon Busuttil spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa partit taċ-ċentru, partit popolari li jieħu l-aqwa deċiżjonijiet u dawk li jkun hemm bżonn ċittadini. Min-naħa l-oħra il-Labor huwa biss populist, iwiegħed kollox u lil kulħadd. Issa se mmorru għall-elezzjoni bit-tmexxija li tikkonsisti fit-tnejn min-nies. L-esperjenza u r-riżultati illi ġab Lawrence Gonzi u li huma indiskussi. U d-dem ġdid, l-ideja ġodda u l-enerġija ġdida illi jiena nista' nġib bħala persuna li qed nidħol għall-ewwel darba fil-politika Maltija. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar il-bidla li l-Partit Nazzjonalista mhux biss ġab fil-pajjiż iżda anke fih danu. Il-bidla li ġibna fil-pajjiż kostanti, ħares lejn kull bidla importanti ġibni aħna. Imma anki il-bidla li ġibna fil-partit propju fl-aħħar xhur qabel l-elezzjoni. Simon Busuttil jinsab fiduċjuż li b'ħidma kontinwa il-Partit Nazzjonalista jista' jerġa' jerbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena nemmen li l-Partit Nazzjonalista għadu jista' jirbaħ l-elezzjoni u ħaġa sabiħa illi rajt wara nhar il-ġimgħa hi illi l-kunsilliera u jiena ngħid anki n-nies hemm barra reġgħu bdew jemmnu illi jista' jerġa' jirbaħ il-Partit Nazzjonalista. Li għandi determinazzjoni sħiħa biex nipprova nagħmel differenza. Fl-aħħar nett Simon Busuttil appella lil kull votant tal-Partit Nazzjonalista biex iħossu gburi ta' dan. Jiena rrid illi l-votanti illi jistgħu jivvutaw lil Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li ġejja għandhom iħossuhom gburin illi ser jagħmlu dan għaliex ikunu qed jagħtu xi ħaġa lura lill-pajjiż tagħhom. Simon Busuttil diġà beda l-ħidma tiegħu fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u qed jaħdem biex jikkonvinċi lin-nies għalfejn il-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa' l-aqwa għodda biex pajjiżna ikompli mixi l qudiem.